semawla mil-kodba mqazza nisimgħu tkellimna llum fiskit il-kelma tiegħek tkun id-daw li keċċid l-għamijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U disa nofru għall-erwieħ ta' Frank Xwire, Ines u Joseph Kawki. Nilqakom għal din il-quddisa fil-11 bi preparazzjoni għas-solennità tal-tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. U nilqgħu magħna tant nies oħrajn ġewwa Malta u għawdex li jkunu isegwuna permezz tal-mezzi soċjali, kif ukoll l-immigranti tagħna ġewwa l-Amerika, ġewwa l-Kanada, ġewwa l-Awstralja. Impoġġu it-talbiet tagħna permezz ta' Marija fih dan il-mulej. Il-quddis hija l-isbaħ talba illi aħna nistgħu lil-mulej il għaliex nerġgħu inġeddu il-misteru tal-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. U nerġgħu nieħdu għalina u għall-eżistana fosthom il-mejtejn tagħna dawk il-merti kbar, il-grazzi kbar li l-mulej jixerret fuqna permezz tar-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Ejjew għalhekk narfu ħtijietna, nitolbu maħfra lill-Alla, nindmu minnhom u nweduh li ngħixu ħajja iktar qrib tiegħu. Int li tiftaħ dirajk lil midin bejn u taħfri l-om mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li nkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u bit-talb glorjuż tal-Verġini Marija neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lena ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Derlu l-anġlu tal-mulej fuġġiġa nar għal-plolik. Għarim il-ktib tal-Esodu. Mosih kien jira l-merħla taħatnu ċetru, assis ta' Midjan, u ħal-merħla lem fid-deżert, u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej fuġġiġa nar għal-plolik. Mosè ħares u ra l-olli jaqbad bin-nar bla ma jintem. Mosè qal, ħanersa u nara din id-dera tal-aġeb, għala mhux jinħaraq l-olli. Il-mulej raħri saq biex jara, u Alla sejjaħlu minn qalb l-olli u qallu, Mosè, Mosè, u Mosè wieġeb, hawn jien, u l-mulej qallu, la tersaqx l-hawn, neħħi l-qorq minn riġlejk, għax il-post li jinti fuqu u art qaddisa. Wis-sokta jgħidlu, jienu Alla ta' missirietek, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè għatta wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U il-mulej qallu, issa ara il-karba ta' wlied Iżrael waslet sa' għandi. U rajtu koll it-takkis li bih qegħdin jaksuhom l-Eġizzjani. Ejja mela ħanibatek għand il-Farawn biex toħroġ lill-wlied Iżrael il-poplu tiegħi mill-Eġittu. Mosè wieġeb lill-Alla, min jien biex immur quddiem il-Farawn u noħroġ lill-wlied Iżrael mill-Eġittu? U Alla wieġbu, jiena nkun miegħek. U dan iskun is-sinjal li jiena battek. Meta tkun ħriġt il-poplu mill-Eġittu, intom tqimu lill-Alla fuq din il-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej.
Birek roħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek roħ tiegħi il-mulej, u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mar tiegħek kollu, jibdi l-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u bil-ħnina. Il-mulej jagħmel is-sewwa bil-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil-Mosè l-ħsieb tiegħu l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-ard, għax inti dawn il-ħbejjex tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Dan il-ħwejjeġ ħbejtom lil min għandu l-erf u d-den u rejtom li ċkejknin il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier sit is-sema u l-ard, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejtom lil min għandu l-erf u d-den u rejtom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk ogħġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej tifhi. F'dih l-erba' nkomplu bir-riflessjonijiet tagħna dwar dal-innu ta' raddi l-ħajr, ta' tifħir, ta' otja, ta' ċediment quddiem Alla, l-innu tal-Magnificat. U llum nimmeditaw dik il-frażi tant sabiħa fejn il-Verġin Marija tgħid niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. It-tron ta' din id-dinja ġeneralment qatt ma jkun fl-iktar parti baxxa tal-paviment. It-tron dejjem ipoġġuh fil-għoli. Għaliex min qiegħed hemm biex jidher, qiegħed hemm biex imexxi, qiegħed hemm biex jikkmanda, qiegħed hemm biex jiġi mismuh, qiegħed hemm biex min jitkellem isegwuh. Issa aħna nafu quddiem min għandna immilu fid-dinja. Ħafna drabi nsibu ruħna qegħdin immilu u nagħtu qima lil bnedmin jew oġġetti tad-dinja. Imma il-Verġin Marija kienet taf bil-qawwa tal-Ispirtu quddiem min għandha tmejl. Għax indunat fil-ħajja tagħha li il-mulej blejt setana tiegħu se jniżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u flokhom ħajpoġġi ċkejknin. Jiġifieri minu ċkejken se jmexxej. Min jaħseb li mhux xejn se jagħti direzzjoni. Min jaħseb li m'għandu l-ebda pretenzjoni u dak li se jagħti dawl u linja lill-oħrajn. Min jaħseb li ma jafx u dak li se jkollu l-erf li l-mulej se jpoġġi fil-qalb tiegħu. Dan l-innu ta' raddi l-ħajr li l-Madonna tkanta niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom olla ċkejknejn, insibu ekku tiegħu jidwi fid-dawl tal-innu li kanta Mosè flimkien mal-lowt meta ġew meħlusa minn taħt id-dittatura tal-Farawni u ġew meħlusa billi qasmu il-baħar illi Mosè feraq bil-bastum tiegħu. U x'kien għaddew minn ġol baħar bil-baħar nixef, Mosè flimkien ma' wlied Iżrael għanja dillanja lil-mulej u qalu nanni lil-mulej għax kabbar bisħieħ
żwiemel u rikkieba għall-Eġizzjani waddabhom fil-baħar. Qawwieti u għanjieti il-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Danu Alla tiegħi lilu infaħħar Alla ta' missieru lilu nolli. Araw x'għażla Mosè flimkien mas-segwaċi tiegħu. Kienu mdorrijin ukoll fi żmienhom jaraw ġewwa l-Eġittu il-poplu jagħti qima lill-allat li mhux l-Alla veru. Imma l-poplu issa ta' Mosè jgħid qawwieti u għanjieti. Il-qawwa tiegħi u l-għanja tiegħi u t-tifħir tiegħi nafu lil min għandna ntuwa. Għax għaliex? Għax għalija hu s-salvazzjoni u tagħna l-fidwa. U aħna nafu fil-ħajja tagħna minn fejn se tiġi l-fidwa tagħna, minn fejn se jiġi l-ħelsien, minn fejn se jiġi s-serħan tal-moħħ, minn fejn se tiġi l-fidwa, f'min għandna nittamaw. Din il-Verġni Marija li jenna turijunna kontinwament u twassalna biex narfu il-qawwa ta' Drijow kif il-Lut għarfuha meta qasmu il-baħar u għaddew minn ġanofs il-baħar. Id-domanda li l-Knisja tistedina nagħmlu llum hija din: min huma is-setana, min huma il-qawwija, min huma dawk il-persuni jew l-oġġetti illi li qegħdin iżommuni fil-jasar u jżommuni nidbiet u nnaqqas il-fiduċja tiegħi mill-fidwa li Alla jagħtini. U kull wieħed hawnhekk irid jirrispondi b'mod personali. Jaf ikun annimal ċkejken li jorbtok u inta lih tagħti kollox. Jaf ikun proġett fil-ħajja tiegħek li inti tissegwi tgħid jien f'dak biss nemmen. Taf tkun persuna partikolari, taf tkun persuna fil-ħajja pubblika, taf tkun persuna fil-ħajja sportiva tgħid jiena għall-Ingliżi, għat-Taljani, għall-Ġermaniżi nagħmel kollox. Imma meta jiġi għall-impenn tiegħek tan-nisrani imbagħad żomm ftit ħanara x'għandi qabel ma nagħmel l-impenn tiegħi. Żomm ftit ħanara jien min tajt il-fiduċja tiegħi f'min nemmen fejn tfajt il-fiduċja kollha tiegħi. Eżis hawnhekk iridu nidħlu fil-fond ta' qalbna. Ħanaraw fejn huma l-irbejt li l-qalb tagħna għandha ma' bnedmin jew ma' oġġetti jew ma' proġetti tad-dinja. Għax hemmhekk jien inkun ngħix ir-rabtiet mhux tajba tiegħi. Hemmhekk ma nkunx ninata kompletament għall-mulej, ma nkunx naraf kif għarfet il-Verġni Marija illi s-setana se jniżilhom minn fuq it-tron tagħhom. Allura jien irid impoġġi f'qalbi l-elementi li kien hemm fil-qalb ta' Marija. Kien hemm ċediment qudiem Alla, qudiem dak li Alla kien qed jistenna minnha. Poġġiet lilha infisha bħala għaddejja umli hawn jien il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kemtek. U dan l-atteġġament il-Verġni Marija tixtieq li tgħaddih lilna. Il-Verġni Marija wkoll turina illi Alla jaħdem mal-ħenjin, Alla jaħdem mal-fqajrin biex jagħmilhom ħenjin. Fil-fatt, fil-beatitudni x'insibu? Insibu ħenjin intom il-foqra, għax tagħkom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ, għax għad tkunu imxebbejn. Ħenjin li intom għalissa tibku, għax għad titennew għad titfarġu. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħkom jgħajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Ma jimpurtax jgħidilna jiġru dan kollu. Anzi, dan hu l-proċess li għandu jseħħ fikom. Jekk tridu li l-fiduċja kollha tagħkom tpoġġuha fija, jekk tridu taraw il-qawwa ta' Drijej, jekk tridu li intom li jien nisir għalikom l-għanja ta' raddi l-ħaj. U aħna rridu lil mulej ngħidu iwa bħal-Verġni Marija, aħna nixtiequ li l-oġġett tal-għanja tagħna, li l-oġġett tal-ferħ tagħna, tat-tama tagħna, tal-fidi tagħna tkun int mulej blejt setana tiegħek. It-talba li nagħmlu llum lill-Verġni Marija, o Marija, o Mqaddisa tal-Alla, il-kobor tiegħek jidher fl-umiltà tiegħek. Int mhux biss għażilt li tkun il-qaddejja tal-mulej, iżda aċċettajt li tkun ukoll l-om tagħna.
inti li mxejt għad-delta l-oli, kum maħna u għenna biex tul il-mixja tal-ħajja bħalek aħna nfittxu il-wiċċ ta' Alla u mhux li nfusna. Mexxina fit-triq tal-umiltà li triq tal-ħinja sabiex miegħek aħna nfaħru lil dak li jolli li xkejknejn. Amen. Bil-wifqa u nresqu it-talbiet tagħna. Mulej qawwi u setani, inti tfal ħarsa tiegħek fuq il-Knisja, titfal ħarsa tiegħek fuqna, irridu nkunu membri ħajjejn fil-Knisja tiegħek. Ħares ħarsa taħnien għallum f'din il-11 bitħejjija għas-solennità tat-tluħ tal-Verġni Marija fis-sema u għamel li l-ħarsa tagħna nitfawha fuqek, fuq il-qawwa ta' drijek u aċċetta it-talbiet li b'umiltà kbira sedrin irresqulek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jaħsbu li huma setana biex ma jinsewx illi l-poter ta' din id-dinja huwa poter misluf, huwa poter li jgħaddi u jkun poter li jħalli l-ġejt jekk jitpoġġa għas-servizz tal-oħrajn, speċjalment taż-żgħar, tal-imwarba, tal-vulnerabbli. Nitolbu mulej għal dawk kollha li qegħdin jaqdu xi uffiċċju pubbliku biex ipoġġu fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom lil bniedem. Nitolbu mulej għal dawk illi dbedu mill-impenn tagħhom nisrani u bdew jemmnu f'allat oħra, bdew jemmnu f'oġġetti oħra, f'persuni oħra, f'proġetti oħra. Erġa' waslilhom l-imħabba tiegħek il-preżenza ta' ħniena u ta' faraġ biex jerġgħu jiduru lejk niedma u subina mimlijin fiduċja ġdida fik. Nitolbuk mulej għalina hawn preżenti biex tneħħi minn ġo qalbna kull sens ta' superjorità, kull sens ta' egoċentrizmu, ħalli ma naħsbux fina nfusna, imma naħsbu fil-ħtiġijiet ta' dawk ta' madwarna. Nitolbuk mulej biex bħal Verġni Marija inkunu dejjem lesti li jimpoġġu il-ħajja kollha tagħna, l-inizjattivi kollha tagħna, d-disponibilità kollha tagħna quddiem il-proġett tiegħek, ħalli tmexxina u tigwidana int fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Fl-aħħar nett nitolbu għall-murda kollha, għal dawk li għaddejjin mit-taħbit il-kbir. Nitolbu għas-sitwazzjoni f'pajjiżna biex il-mulej tkompli tgħin lil dawk li huma impenjati fit-taqsima tas-saħħa biex ikomplu jiġġieldu dejn il-pandemija li reġgħet refet rasa dal-aħħar jiem. Nitolbu għal persuna Awċija li dal-aħħar kellha inċident fuq il-post tax-xogħol u għandha bżonn it-talb tagħna. Nitolbu għal dil persuna u għall familja kollha tagħha. Niftakru wkoll f'dawk il-persuni illi nkunu ltqajna magħhom matul il-jiem li għaddew u jitolbuna niftakru fihom fit-talb tagħna. Issa l-mument illi npoġġu x-xewqat u l-intenzjonijiet tagħhom fil-qalb tal-Verġni Marija. Induru fuq din l-immaġini sabiħa tal-Madonna ta' Pinu, inħarsu lejn il-wiċċ għażiż u devot tagħha u bil-qalb niddepożitawla dawn l-intenzjonijiet fil-qalb għażiża tagħha billi ngħidula: Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
u niedma qudiemek għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sew. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qam lej dawn l-offerti tal-qima tagħna u għamel li aħna waqt li niftakru fl-opra ta' imħabba kbira illi jagħmel ibnek għas-salvazzjoni tagħna nitwettqu fl-imħabba tiegħek u ta' għajnuna bl-eżempju tal-Verġni Mqazza Marija bi Kristu Sidna il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq niżoħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj. Int fil-pjan tal-provvidenza tiegħek tal-għaġeb rid li l-Verġni Mqazza Marija tkun imsieħba tas-sew fil-qrib fil-ħidma ta' ibnek Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Għalhekk meta twieled bniedem bħalna kienet qrib il-maxtura f'qira tiegħu bl-imħabba kollha tagħha ta' Omm. U meta kien imsallab għalina kienet wieqfa ħdejn is-salib sieħba miegħu fit-tiġrib tal-passjoni tiegħu. Imtella fil-belt tas-sema saret għalina avukata tagħna u Ministru tal-Fidwa. Għalhekk tieħu dejjem ħsieb b'imħabba ta' Omm ta' aħwa kollha ta' bina li jinsabu f'xi ħtieġa biex meħlusejn minn kull irbejt igawdu ħelsien sħiħ fir-ruħ u l-ġisem. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisejn kollha aħna nollu bit-tifħir tagħna l-opra tal-fidwa u tal-imħabba ta' ibnek bih mulej infaħru l-kobor tiegħek aħna ngħidulek bleħen wieħed għaddejs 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 mulej Alla tal-eżerċti mimlija bil-glorja tiegħek osanna fl-ola tas-smewiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li kla ħajl kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu bixorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Frank Xwieret, Ines u Joseph Kawki li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja.
ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apposti u l-qaddisin kollha illi għexu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierina illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dunubitna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjeba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom mislim, natikom mislim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħajja bil-mewt tiegħek kif qed il-missiera Dan hu il-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Al-Panina li tader li tafer kif ħabbejtna nixtieq u nħobbu qalbi mqazza ta' Ġesu liber li tfal ċejkni kebbes fina in-nar ta' mħabtek nżommna miegħek imħadni biex tifdina mill-jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt int li taxxa is-sema biġmielek ta' suritna fil-faqar inħbejt qalbi mqazza ta' Ġesu
berit li tfal ċejkni, kebbes fina in-nar ta' mħabtek, zomna mijek imħadnin. L-aħħar qatra ta' demmek tajtilna, meta bdaqqa tal-anza nifdu. Intalibtna tan-niket jirena, intalimtna fil-em imberku, Alpim qazza ta' Ġesu, liberiet li tfal ċejkni, kebbes fina in-nar ta' mħabtek, zomna mijek imħadnin. Nitolbu. Issa li tqarbilna bis-sagramenti tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bl-interċessjoni tal-Verġni Marija tal-Fidwa li fil-ħina tiegħek tajtilna bħala kollha tjieba lina u patruna tagħna fis-sema, aħna b'ħeġġa u ħerqa aqwa naqdu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna u jkun jistgħinna nidħlu fis-saltna tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tliet Ava Marijiet lil Madonna fġijiet l-ittijiem li għadamet fil-qabar nofruhom għal bżonnijiet tal-familji kollha tagħna, speċjalment f'dawk il-familji fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim jew fejn hemm il-mart. Sliem għalik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek, mberka inti fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija imtella s-sema bil-ruħ bil-ġisem, Infaħru
Numru lil-Marija, law tal-bnedmin, mannula li zbahanja, bil-fer tal-qlub safir. Marija ħanina, min qalbna nitolbu, għallimna dejjem